Il-logħba Franza-Ġermanja kellha tkun ukoll opportunità mill-isbaħ għal xi Maltin li waqt żjara f'Pariġi għamlu minn kollox biex isibu biljett biex jaraw jilagħbu tnejn mill-aqwa timijiet fil-futbol Ewropew. Fosthom Olaf u Krista li Pariġi telgħu jiċċelebraw ir-raba' anniversarju tagħhom flimkien. Anniversarju b'differenza kitbu fuq Facebook nhar il-ġimgħa u hekk kien, għalkemm żgur mhux id-differenza illi xtaqu. Ma' One News Olaf tkellem dwar l-esperjenza fi Stade de France. Morna naraw il-logo, kien atmosfera tajba ġifieri sabiħa. Qabel il-partita ġifieri kemm ħafna nies barra ma kienx hemm problemi. Mbagħad bdiet il-partita wara xi kwarta instamat l-esplużjoni, kulħadd baqa' kalm fl-istadium ġifieri ħadd ma kien jaf x'inhu jiġri eżatt. Mill-istess esperjenza għadda Silvan fil-ground kien flimkien mal-familja tiegħu. Jena kont kelli tfal jgħek u tiflaqt l-preġita xinu fa. U kienet tidher li esplużjoni qawwija ħafna u għattila ximur tal-jewek. U xaqsejna nista warajna xinu u għalluna da petard kbir. Kien fit-tmiem l-ewwel taqsima li bdew jintebħu li xi ħaġa mhix sew. Silvan stqar li peress li huma kienu fuq net tal-ground bdew jippruvaw jittawlu għal barra biex jaraw x'hemm. Tlajna fuq mal-ħadid nittawlu għal barra. U sena naraw ġiri ġew ruxmata ta' pulizija, fire engines, ambulanzi, rajna xi nisma' las, ġieri, jidher li ġara xi ħaġa mhux normal. Wara diversi tentattivi sabiex joħorġu mill-ground għax kienu waqfin, Olaf stqar li kif ħarġu raw paniku kbir. Kien ħafna paniku nies jiġru ġifieri, sa dan istant aħna nafu x'inhu jiġri. Għax l-announcement ta' ġol stadium kienu qegħdin bil-Franċiż, ġifieri sfortunatament il-lingwa m'aħniex familjari magħha. Warju ma ħadu xi tarif mingħand il-pulizija li kien fuq il-post u ma qabdu l-metro sabiex jinġabru fil-lokanda tagħhom, iżda ma rnexxilhomx. Badna l-metro, fortunatament l-inċidenti kienu qed isaħħu viċin il-lokanda tagħna, u allura ma stajniex nieqfu hemm l-istops tal-metro kienu kollha magħluqin. Tkellimna ma' ġurnalist u qalilna li l-aħjar soluzzjoni kienet li naqbdu triqna u naraw nsibu x'lukanda oħra. Għamilna xi triangolu ġifieri, kulħadd jgħidilna mimlijin, kulab. Mbagħad tal-grazzja tagħha sibna lukanda kellha kamra vojta u qattajna l-lejl hemmhekk. Xi ħaġa simili ġrat ukoll lil Silvan. Aħna l-hotel tagħna kienet xi 15 minutes bil-mixi mill-ground, jiġifieri ġejna bil-mixi mill-ground. Però problema ħalewniex wan immorru bil-mixi, għalulna mhux sejf li tmorru bil-mixi, u tu għalulna trużaddu mid-direzzjoni biss, li kienet id-direzzjoni opposta ta' fejn kellna l-lukanda aħna. Fl-aħħar insomma sibna persuna mara Franċiża li bdiet toħodha ma' tat-taxi biex jgħinuna x'aħna konna bitfall hekk. U sibna bil-qaddisa u konvinċi tliet tat-taxis u ġabna hawnhekk sikleta ta' filgħodu. Dwar is-sitwazzjoni ta' Pariġi, il-Maltin stqarru li għalkemm is-sitwazzjoni hija kalma mhux ta' min wieħed joħroġ barra bla bżonn.